Il-Prim Ministru Joseph Muscat jibqa' ma jgħidx iku sejjer fa' responsabilità politika dwar is-saga ta' 17 Black. Mistoqsi minn Net News, it-tlieta filgħaxija l-Prim Ministru baqa' ma weġibx għall-mistoqsijiet tagħna, anzi prova jdawwar l-argument u jinħeba wara akkużi li m'għandhomx x'jaqsmu xejn mas-17 Black. Terfaħħa inta responsabilità politika? Irid jerfaħħa Jason Azzopardi l-ewwel. Ġifieri mhux se terfaħħa? Fid-dawl ta' rivelazzjonijiet riċenti dwar il-kumpanija segreta 17 Black, il-Prim Ministru ma jridx jerfa' responsabilità politika akkost tal-fatt li dawn l-episodji riċenti qed ikomplu jitfgħu dell-ikraħ fuq pajjiżna. It-tnejn filgħaxija fil-Parlament f'dibattitu wara mozzjoni urġenti li ppreżenta Adrian Dalian nnifsu intalbet ir-reżenja ta' Konrad Mizzi u Keith Schembri, seduta li fiha l-membri tal-Gvern lanqas lisnu kelma waħda dwar 17 Black. Fid-dawl ta' dan kollu, il-Prim Ministru Joseph Muscat baqa' jinħeba wara l-inkjesti. F'dan ix-xenarju, rapporti qed jgħidu li l-Ministru Konrad Mizzi mhux joħroġ press calls għal midja indipendenti. Dan ġie deskritt bħala l-unika Ministru fil-Gvern li qed jimxi b'mod mhux parzjali mal-midja lokali, fejn huwa evidenti li qed jipprova jevita l-iskrutinju tal-ġurnalisti rigward is-saga ta' 17 Black.